il-Partit Nazzjonalista kommess li jpoġġi lill-bniedem fiċ-ċentru tal-politika. U allura l-infrastruttura tal-pajjiż li aħna se nkunu qegħdin nibnu se tkun qed tara li tkun mill-aqwa bl-aħjar innovazzjoni, bl-aħjar kwalità, bl-aħjar effiċjenza, bl-aħjar rispett lejn l-ambjent. Imma fuq kollox ħatkun qiegħda takkomoda lilek biex tagħtik kwalità tal-ħajja aħjar. Meta kien qed indirizza attività politika li sart fil-lokalità ta' Ħattarxien, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech qal li gvern ġdid nazzjonalista se jkun qed jintroduċi sistema ta' trek l-estrem li tagħti l-istess vantaġġi daqs metro imma bi frazzjoni tal-ispiża u l-inkonvenjent proposta li titwettaq tul leġislatura waħda. Waqt din l-attività Bernard Grech fakkar li pajjiżna għandu Prim Ministru li l-ewwel jgħaddi romblu minn fuq il-poplu imbagħad jgħid li ta' parsi tgħallem. Mu veru xejn li tgħallem u allura ngħid jien intkom taf dawk li wara l-elezzjoni ma jerġax jibda il-proġett tal-Marina f'Marsa Skala. Intkom taf dawk li ma jerġax wara l-elezzjoni jirriattiva li jagħti lura żonqor lill-barranin. Jien ma nafdax. Prim Ministru li jrid li jkun hemm proġett massiġġ fis-Sannat li se joħloq erda ambjentali. Dan il-permess ħareġ minkejja li kien hemm ir-rakkomandazzjonijiet biex ma joħroġ. U allura ħansaqsi Robert Abela għalli jista' jkun f'dawn l-aħħar ġranet inti ma kontx xi laqa x'imkien li permezz tagħha int influenzajt jew kont influenzat biex joħroġ dan il-permess. Prim Ministru li m'għandux viżjoni fejn is-soluzzjonijiet li għandu bżonn il-pajjiż irid iġibhom biss billi jiddejjen. Al kontrarju ta' dan, Gvern ġdid Nazzjonalista se jkollu pjanċar ibbażat fuq 10 setturi ekonomiċi ġodda. Immaġinaw il-biljuni kbar ta' euro li se nkunu qegħdin niġġeneraw f'dan il-pajjiż f'dawn is-setturi ekonomiċi. Bernard Grech qal li huwa biss il-Partit Nazzjonalista li huwa kredibbli u jagħtik politika serja u onesta. Partit Nazzjonalista huwa l-garanzija għalik. Għalhekk miegħek. Għalhekk aħna miegħek u għalhekk nitolbukom il-ment biex int tkun magħna biex aħna flimkien nkunu miegħek għal Malta. Intant qabel l-attività politika f'Ħattarxien, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech għamel żjarat fil-lokalitajiet ta' Qrendi u Ħalluqa fejn hemmhekk kellu l-okkażjoni jitkellem ma' bosta residenti ta' dawn il-lokalitajiet.